Tislima lilkom minant Mirjam Kassar. Iva, ħanippreżenta ftit sentenzi u sentenzi quiz biex nkunu nistgħu nisimgħu iktar il-Malti u bekk naħdu gost ukoll nitkellmu bih u x'vera għax għandna l-lingwa tagħna u aħna kburin illi għandna il-Malti. Mela, qed nuża daw iż-żewġ kodba il-Qareġija x-Xemx għalik huwa ktieb mimli kliem, vokabularju ngħidulu 360 kelma u għandu wkoll xemxi quiz. Il-quiz ħriġtu hawnhekk barra mill-paġna tal-ittra, fil-fatt semmejta dil-paġna u ħanajdilkom dal-ħames kelmiet li rrid minn għandkom sentenza quiz u mbagħad għandkom it-tweġiba, wara kull tweġiba għandkom 3 sekondi biex twieġbu. Wara kull sentenza għandkom 3 sekondi biex twieġbu. L-ewwel waħda il-bandiera tkun marbuta ma' dan. Kulħadd għandu wieħed kustodju. Il-kaptan iniżżilha biex jieqa fil-vapur. Din it-tajra hija r-reġina tal-asafar. Il-kulur tal-ħaxix. Tajjeb li kieku apparti li weġibnihom tajjeb ngħidu sentenza sħiħa, eżempju, il-bandiera tkun marbuta mal-arblu. It-tieni kulħadd għandu l-anġlu kustodju. It-tielet il-kaptan iniżżel l-ankra biex jieqa fil-vapur. Il-raba l-ajkla hija r-reġina tal-asafar. L-aħħar waħda l-aħdar huwa il-kulur tal-ħaxix. Dawn ftit idejat biex aħna nisimgħu sentenzi sħaħ bil-Malti. Fl-aħħar nett għandi sib il-kliem li jibda bla, hawnhekk f'idejkom hawn 7 kelmiet b'kollox imma għandna 4 sentenzi. Mela, l-ewwel sentenza tajtek. Is-serduk l-aħmar iħobb inaqqar il-ħobs niexef li jsib mal-art. Mela, is-serduk l-aħmar iħobb inaqqar il-ħobs niexef li jsib mal-art. Hawnhekk għandna żewġ kelmiet li jibdew bla. Fit-tieni sentenza fl-antik qabel wasal l-elettriku f'Malta konna ta' kuljum nixelu il-lampi tal-petrolju. F'din is-sentenza għandna biss kelma waħda li tibda bil-qa. Niġu għat-tielet sentenza ħafna artisti pinġew l-arka ta' Noè li kienet maħduma mill-injam u mhux mill-azzar. F'din is-sentenza għandna 3 kelmiet li jibdew bl-ittraqa. U niġu bekk għall-aħħar sentenza fil-Bibja Mqazza insibu ir-rakkont tal-aħbar it-tajba. Fil-Bibja Mqazza insibu ir-rakkont tal-aħbar it-tajba. Mela, hawnhekk għandna kelma waħda biss li tibda bil-qa. Jiena ċerta li ġibtuhom kollha tajbin, qed ngħid dan sentenzi sempliċiment biex aħna nisimgħu il-Malti u nużawha. Grazzi ħafna.